L-aħħar jum tas-sajf għala bħal baxita tajba kmieni wara nofsinhar li bħal ridet tfakkarna li ninsabu fuq l-adba tal-ħarifa. Madankollu għall-Uffiċċju Meteoroloġiku is-sena tax-xita bdiet mal-bidu ta' dan ix-xahar u segwi 12 xahar mill-ewwel ta' Settembru sal-31 ta' Awwissu. Min tarifi TVM News kiseb mill-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-aħħar sena tax-xita li ntemmet fl-aħħar ta' Awwissu li għadda tkejlet 249.8 mm ta' xita. Il-bassara tat-temp Graziella Cini ikkonfermat li ċifri miżmuma mill-Uffiċċju Meteoroloġiku sa mill-1922 jikkonfermaw li l-aħħar sena tax-xita kienet xotta ħafna. Din kienet it-tieni l-aktar sena xotta fl-ammonti tax-xita li kejjilna li jiġu mkejli mill-ewwel ta' Settembru sal-aħħar ta' Awwissu li jkun il-31 ta' Awwissu. Minn is-sena li għaddiet kejjilna 249.8 mm tax-xita li dan huwa ammont veru pjuttost żgħir ikkumparat mal-medja u mal-ammonti l-oħra li soltu nkejlu. Żidet tajt dan ifisser li tkejlu 295.5 mm ta' xita anqas mill-medja. F'aktar minn 100 sena ta' records ta' xita, l-unika sena aktar xotta mill-aħħar waħda kienet l-1948, meta l-Uffiċċju Meteoroloġiku kejjel 230.7 mm ta' xita. Mill-banda l-oħra, l-aktar sena b'xita kienet l-1952 meta tkejlu aktar minn 900 mm. Graziella Cini spjegat li dan il-kejl jirreferi għal dak li jittieħed f'Ħalluqa. Madwar Malta Għawdex għandna lokalitajiet oħra fejn titkejjel ix-xita u dak huma kollha records, imma ir-rekord uffiċjali ta' kemm tagħmel xita f'sena huwa mkejjel uffiċjalment mill-uffiċċju stess f'Ħalluqa. Fis-sena tax-xita minn Settembru 2023 sal-aħħar ta' Awwissu li għadda kien hemm 58 ġurnata bix-xita. Fl-istess perjodu kien hemm 14 il-maltempata bir-rat u 3 ijiem li fihom niżel is-silġ. Ta' barra Awwissu li għadda, ix-xhur kollha tal-aħħar sena tax-xita kienu aktar xotti mill-medja. Li ġara x-xahar ieħor kien li fit-22 ta' Awwissu tkejlu 13.2 mm ta' xita jew 3.5 mm aktar mill-medja għal dan ix-xahar. Mill-banda l-oħra Ottubru 2023 ikklassifika bħal l-aktar Ottubru xott fl-arkivi tal-Uffiċċju Meteoroloġiku bi ftit tar ta' xita tant li tkejlu biss 0.2 ta' millimetru.